Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Pip and Nuts, Novi, Interspa Supermarkets, Miracle Foods, All-Italia, Valio, Lo Naturelle u Dembi by Greg and Elul. Ħbieb, nilqakom għal programm ieħor What's Cooking flimkien miegħi ġol kċina għal 25 minuta. Qabel ngħidilkom San Sajrulhom grazzi tal-kummenti tagħkom għal programm tal-ġimgħa li għadda. Dak il-rigattoni bit-salza, il-purè tal-biżelli, nani, asparigi u l-mascarpone. Kif ukoll minna dik il-cheesecake, il-vegan cheesecake, verament kienet sabiħa mżejna bil-berries u b'dawk il-fjuri u dawk l-affarijiet. Insomma, llum għandna programm tajjeb daqs tal-ġimgħa l-oħra u ħanejdilkom San Sajru għandna a vegan brownie bis-sweet potato mingħajr bite, mingħajr butir, imma bis-sweet potato huma moist, huma indulgent u verament huma tajbin. U għandna wkoll il-focaccia. Il-focaccia mhux pizza, focaccia bit-salzett, bit-tuffieħ u rosemary, insomma, mbagħad ngħidilkom dik ir-riċetta meta naslu għaliha. Infakkarkom fil-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel, għafsu like, hemmhekk issibu it-tarif kollu tal-programm tagħna, ir-recipe links, litratti, kompetizzjonijiet u tinsewx il-website aceline.media fejn isibu r-riċetti u kull programm on demand. Taw xi jfisser on demand? On demand ifisser jekk illum ma rajtx il-programm live dal-ħin, okay, l-4 fil-għaxija, tistgħu terġgħu tarawh mhux biss bir-repetizzjoni il-ġimgħa fl-4 ta' wara nofsinhar, imma wkoll meta tridu income aceline.media il-programmi on demand. Qed ngħid ħafna irid nibda. Mela ħanibdew il-programm tal-lum bis-sweet potato brownies il-forn mixawl, dawn kull m'għandhom bżonn 15-il minuta ġol forn. Ġili jgħidu li Manuel kemm tisfen ġol kxina, għandi ħafna enerġija. Isma' għandna bżonn il-food processor. Mela, ir-riċetta li sassibu fuq il-website hija din sa nagħmel, imma jien doppjajta. Fuq jien hawnhekk fuq il-website sassibu 260 grams sweet potato, imma jien illum nagħmel kollox doppju. Fuq ir-riċetta finali sa tkun double in size. Mela, għandna bżonn 260 gramma sweet potato imsajra. Din hija msajra diġà għallejta. 260 grams, 260 gramma. Dawn huma il-vegan brownies. Hawnhekk għandna 25 gramma kokkodina skura, mhux kokkodina ċara li għandha zokkor, mhux drinking chocolate, kokkodina skura. Kuċċarina vanilla extract. Hawnhekk għandna il-maple syrup, għandna 80 gramma. Issa maple syrup huwa sos aħjar ta' sweetna, nużaw ħafna fil-ħelu tejlum il-ġurnata. Ek m'għandkomx maple syrup tistgħu tużaw honey, l-asil. Maple syrup għandu toma partikolari. U għandna bżonn ukoll hawnhekk il-peanut butter. Għandna bżonn 120 grams. Ħanġib marfa għax m'għandix marfa hawnhekk. Jien diġà xelt il-forn biex insajru kollox, mela 120 gramma peanut butter. So jien tajtek ir-riċetta li sassir fuq il-website. Illum jien qed niddoppja kollox, okay? Għalhekk qed nuża il-bot kollu, qed nuża doppju. Inti jibqa' fuq dak li qed ngħidlek kien, ma rridx inħawwadkom. Issa dir-riċetti hija sempliċi ħafna. Kull ma rridu nagħmlu, niblizzjaw kollox flimkien. Issa hemmhekk għandi l-pecan nuts u għandi ċ-ċikolata skura. Brownies bis-sweet potato. Is-soltu ikonna zokkor, ikonna l-bajt, ikonna l-butir, imma llum m'għandniex minn dawk l-affarijiet. Issa sattir din illum. Mela. Kremuża ħafna din bħala riċetta. Ħaniblizzja naqra iktar għax ma rridx insib
biċċiet ta' sweet potato. Issa, għandna bżonn 100 gramma ċokkolata vegan. Importanti tkun vegan. U għandi wkoll 50 gramma pecan nuts jew walnuts. Tajjeb ħafna. Ta-da! Għamiltom għal-mami tiegħi nselmilha minn hawnhekk. Għalt li x'sa tagħmel, għalt li brownies bis-sweet potato. U daqithom u baqgħet imbelħa għax verament huma tajbin. Issa sfortunatament ħanejda din min ikollu ċertu dieta bħal min huwa gluten intolerant jew min hu vegan jew vegetarian. M'hemmx ħafna restaurants jew cafes li jisservulek tista' tidħol u tsib biċċa cake. Diffiċli, hemm postijiet, imma mhux ħafna. So meta tagħmel riċetta vegan u tkun tajba immens, mhijiex biss għal min hu vegan, hija għal kulħadd. Kulħadd jista' jduqha, kulħadd jista' jekolha, speċjalment dawk in-nies li huma vegan. Issa, hawnhekk għandi 100 gramma ċokkolata skura vegan, nofsa sejra ġod taħlita. In-nofs l-oħra meta ssir ħanitfaħħa fil-wiċċ. U hawnhekk ħanżid għandi 50 gramma pecan nuts. Nofshom sejrin hawn u nofs fil-wiċċ. Issa, kull ma rrid nagħmel jien, inħawwad dawn, ovvjament mhux bil-blitz għax inġibhom ratt. Din sejra hawnhekk. Il-pecan nuts sejrin fil-wiċċ. U meta toħroġ minn ġol forn ħanitfala dawk il-biċċi ta' ċokolata. Meta tkun għadha sħuna. Sejra ġol forn kwarta 15-17 minutes fuq 200 degrees Celsius. Ħanispiċċaw nipprepara għal focaccia. Jien hawnhekk complete, għandna dawk il-brownies fil-forn u jien bdejt naqli basla, għandi basla, għandi ftit u għandi rosemary frisk hemmhekk ġod taġen b'naqra żejt ta' żebbuġa. Ħanżid hawnhekk dak huwa il-mili jew it-topping tal-focaccia. Hawnhekk għandi tuffiħa, ħanżidu hawnhekk ukoll. U nħallu isir bil-mod. Sadattant sa nkun qegħdin nużaw it-salzett għal din ir-riċetta, qabel nibda nsajr it-salzett ħanibdew il-laġina tal-focaccia. Mela jien hawnhekk għandi bżonn 500 gramma tqiq plain. Nqed nikkalkula minn fuq għajnejja. Tajjeb. Għandna bżonn kuċċarina u nofs melħ u għandna isu marfa rosemary frisk jew niexef. Jien għandi l-frisk, so qed nuża l-frisk. Ħanżid hawnhekk il-garlic granules kif ukoll ħmira. Mela importanti li l-ħmira ma tmux fuq il-melħ, hawn min il-ħmira jitfa' ħaġa naqra il-masħun ukoll jew ħalib. Jien hawnhekk ħanitfa' kuċċarina u nofs ħmira niexfa. U għandi wkoll kuċċarina garlic granules, mela t-tomit ġej mill-ħmira u l-garlic granules. Tajjeb. Ħanżid isu 4 maref żejt ta' żebbuġa. Tajjeb. U għandi bżonn l-masħun. Mela, żomm sekonda. Nolilu hawnhekk. Hawnhekk għandi l-masħun. U ovvjament inżidu l-ilma kif għandna bżonn xi 350 ml suppost. Importanti li t-taħlita ma tħalluwix niexfa, ok? Trid tkun pjuttost naqra soft. Once li taqgħad sew, ħanibda nżid naqra iktar ilma u nniżel il-speed. Infatti issa jridu nħalluha taħdem fuq din English kneading ngħidula, mela ħaneħħu dawn minn hawn. Mela, ħmira, melħ, kellna it-tqiq, iż-żejt ta' żebbuġa u l-masħun. Mela kif għadlek hawnhekk jien
bdejt insajra u riħa vera tfuħ. Hawnhekk kelli il-basal, it-tewm u r-rosemary u ftit żejt ta' żebbuġa u tfajt it-tuffiħa issa. Hawnhekk ħanibda insajjar it-salzett. Jien hawnhekk qed nuża mhux salzett Taljan illum salzett Ingliż. Mela, sikkina u li sa nagħmel ħanaqla t-salzett minn ġol casing. Mela, ekkara. U dan sejjer hawnhekk ġottaġen. U bħala focaccia li sa nagħmlu meta ngħid mimlija fil-verità mhux sa tkun mimlija, dawn it-tomit sejrin fil-wiċċ. Bħal meta nagħmlu pizza biex tifhimni. Għalli naqbdu t-salzett u nistgħu nagħmlu jew focaccia kbira waħda jew tnejn twal dir-riċetta tal-lum. Nkompli hawnhekk inżid it-salzett, l-aġina qiegħda ssir, qiegħda titħawwat. Importanti li l-aġina tħalliha titħawwat għal xi 10 minuti. Okej, għandna bżonn inħadmu il-gluten hemmhekk. L-aħħar waħda. Ħankompli nagħmel it-salzett ħansajru ftit u niġu lura hawnhekk once li dik lesta għandi waħda diġà lesta diġà telat u nurikom kif niftu nkomplu din ir-riċetta. U hekk għandna dak it-salzett u t-tuffi u l-basal u r-rosemary lest imsajjar. Fil-verità hawn min it-salzett jitfu fuq il-focaccia u l-pizza nej, għax ovvjament sa jsir fil-forn. Mela, qabel orejtkom kif nagħmlu l-aġina tal-focaccia dik qiegħda hawnhekk ħalliha titla', ovvjament waqt qabel beda l-programm għandi waħda lesta. Din hija l-aġina. Ftit qiegħ fuq il-mejda. Sa li rridu nagħmlu huwa dan, huwa sempliċi. Ħanneħħid il-bowl minn hawn. L-ewwel nett irridu neħħula l-arja li għandha ġo fiha. So, in English we say knock out the air. Okay? Neħħejnila hemmhekk l-arja. Issa m'għandekx għalfejn tuża l-enbuba. U l-idejn hija radba, it's a nice soft dough. U li sa nagħmel ħannagħmlilha ekkara. Aw min jagħmilha rectangular. Jien illum sa nbiddilha naqra, ħanagħmilha twila. Waħda hekk, iffurma b'subajk. Mela nfakkarkom din għandha t-tewm, granules tat-tewm, kellha wkoll rosemary, daku, waħda, tnejn. Hawnhekk għandi baking sheet tal-forn stess. Nagħmel iktar tqiq. Tistgħu tużaw semolina. Sejjer hekk. U dawn naqbduhom u nitfgħuhom hawnhekk fuq it-tray. Issa li rridu nagħmlu it's rustic, okay? Għawara, ħanurikom. Importanti issa, subajna hekk. Sejt ta' żebbuġa. Use your fingers. Tajjeb, naqbdu din għal fuq ħanurikom waħda. Nestu waħda l-ewwel. Kif għatilkom it-Taljani fil-verità, il-salzett jitfgħu fuq il-focaccia nejja, anke il-Malti meta jagħmlu il-focaccia il-ħobża il-ftiera Maltija. Okay? Ħannimsaħ waħda idejja.
Issa, hawnhekk jien għandi il-mozzarella. Ħanġib bowl. Dal-ilma ġo fija. Naqbad biċċiet tal-mozzarella hekk fuq il-pizza, il-focaccia propja. U biex nispiċċaw naqra melħ, oħxon. U dik hija lesta għall-forn. Once li għandi ftit ħin, ħanamel it-tieni waħda u fl-istessin norikom nerġa' ngħidilkom ir-riċetta mara l-focaccia kienet 500 gramma plain. Kenna kuċċarina ħmira sachet propja ta' 11 grams, 11 gramma. Kellna 4 mari f'żejt ta' żebbuġa. Kellna wkoll kuċċarina u nofs melħ. U wisu 350 ml ilma. Ovvjament l-ilma jiddependi istaġun. Jista' jkun li fix-xitwa toħodlok inqas u fis-sajf toħodlok iktar. Din li rridu nagħmlu nħalluha toqgħod għal 15-il minuta qabel indaħluha ġol forn għax dilaġina trid terġa' titla', okej? Dawk huma l-focaccia bit-salsett, bit-tuffieħ u bil-rosemary. Kif għadilkom ħan nispiċċa bil-mozzarella. Riklami. U hawnhekk għandna l-żewġ platti lesti għalikom illum palesti din taraw il-focaccia. Dik il-focaccia biż-żejt ta' żebbuġa, il-rosemary u t-teom u għamilna dak it-topping bit-salsett, kellna l-basal, iktar rosemary, kellna wkoll it-salsett, il-cumberland sausage u spiċċajna ftit weraq friski hemmhekk. Hija riċetta tajba wkoll kellha l-mozzarella. It-tieni riċetta d-diżert tal-lum hija il-vegan brownies. Ara kemm huma sbieħ, morbidi, moist, huma vera indulgent. Dawn huma mamulin mis-sweet potato, kellna l-kokkodina, il-maple syrup minn flok il-bajt jew it-zokkor normali, u sweet potato ovvjament, verament riċetta tajba. Insomma, dawk tista' ssibu riċetti fuq il-website tagħna aceline.media kif ukoll il-Facebook page tagħna What's Cooking with Manuel. Jien se nħallikom il-ġimgħa d-dieħla nintaqgħu għal programm ieħor What's Cooking. Ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Pip and Nuts, Novi, Interspa Supermarkets, Miracle Foods, All-Italia, Valio, Lo Naturelle u Dembi by Greg and Elul.